Kienu bosta dawk li fakru l-mewt ta' Ġesu Kristu billi żaru purċissjonijiet tal-Ġimgħa l-Kbira f'diversi irħula madwar Malta u Għawdex. Fosthom saret il-purċissjoni f'Haz-Zebbug, raħal antik li kien diġà parroċċa fis-seklu 15 u li fih id-devozzjoni lejn il-passjoni u l-mewt ta' Kristu dejjem kienet qawwija. Il-purċissjoni kif nafuha llum f'dan ir-raħal tmur lura sal-1973. Illum il-ġurnata hija waħda mill-aktar purċissjonijiet illi tiġbed nies leha. Tkellimna ma' nies li saħansitra ġew minn barra biex isegwu din il-purċissjoni. I think it's great, absolutely. You've got the right feeling, everything's done really tastefully. I have never been here. This is my first time I'm tourist, so I have come here to see how you do it. Personaġġi bibliċi u soldati Rumani joħonqu t-toroq tar-raħal. Tul is-snin baqa' jiżdied il-vestwarju u l-oġġetti simboliċi li jinġarru waqt il-purċissjoni. Jieħdu sehem irġiel, nisa u tfal ta' kull età u l-ammont ta' parteċipanti jisboq il-500. Mindu konna tfal, mhux dejjem din libsa, imma mindu konna tfal konna nipparteċipaw ġo fija. Din l-ewwel darba li ħanilbes. Okej, u ta' xiex inti liebes illum? Tefel ta' Ġerusalemm. Xi fisser il-fatt li qed tilbes għalik x'sinifikat għandu? Hija importanti mhux ġast mhijiex show, qed tagħmel xi ħaġa, tagħmel sagrifiċċju. Ħajjarni biex iktar nidħol fl-atmosfera ta' Sidna Ġesu Kristu u nħossni sodisfattek. Nħossna għakesħa ma m'hemmx tagħmel. Għati messaġġ lit-tfal kollha li qed jarawk. Ngħidilhom jieħdu sehem f'dawn l-attivitajiet għax jieħdu ħafna gostu. Fis-set ta' Haz-Zebbug insibu 10 vari li jiżżejnu b'mod partikolari b'xema twal u vażuni madwar il-vara. Element tradizzjonali huwa bla dubju l-ikel. Staqsejna lil uħud mill-bejja x'inhu l-aktar prodotti li jimxi fil-Ġimgħa l-Kbira. Karamelli u hot cross buns u ekku. Ġifieri xejn ħelu. Mill-ħobs tal-apostli u l-karamelli hux l-iktar u għandna forsi naqa' figolli wkoll għat-turisti hot cross buns u mbagħad figolli u ekku. Is-sibt filgħaxija tibda l-funzjoni tal-viġili tal-Għid bit-tberik tan-nar u tal-ilma tal-Magħmudija u wara ssir il-Magħmudija ikun imissu mbagħad ħadd il-Għid bil-purċissjoni ta' Kristu u r-xoxt, jum ta' ferħ għad-dinja Kattolika.